Nhar it-tnejn li għadda pajjiżna du kemm ingħata l-ikbar pakkett ta' fondi Ewropej li qatt ngħata fl-istorja, fejn se jkunu kkonċentrati l-iktar il-qufol tal-fondi? Mela, il-fondi se jkunu qegħdin jolqtu l-aspetti kollha tas-soċjetà tagħna, jiġifieri titlaq mis-saħħa, bil-edukazzjoni, it-turiżmu, l-kultura, f'kull aspett illi tista' timmaġina li jopera l-pajjiż fis-7 snin li ġejjin irridu nkomplu nbiddlu dan il-pajjiż. Però aspett partikolari ħafna kif ħabbarna it-tnejn stess, dan l-ikbar pakkett ta' fondi fl-istorja ta' pajjiżna irid jikkonċentra wkoll issa b'mod importanti fuq aċċess dirett lin-nies għal fondi Ewropej. U l-laqgħa tal-lum hija proprju importanti għax aħna li rridu illi għalkemm irridu l-negozji jifjorixxu bil-fondi Ewropej ukoll irridu anke li l-benefiċċju primarju imur ukoll għand il-ħaddiema u l-familji tagħna. U nemmen li partner bħalma il-J Workers Union se nkunu qegħdin naħdmu flimkien biex inkomplu nwettqu programmi u proġetti u skemi li permezz tagħhom jibbenefikaw direttament minnhom il-ħaddiema kif ukoll NGOs oħra biex nagħmlu dik li dejjem ngħidu kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd. U dawn il-fondi flimkien mal-programm kbir u vast li għandu il-Gvern ikomplu jimxu lejn dak l-objettiv. Matul il-bidu ta' din il-ġimgħa Malta ngħatat pakkett ta' fondi li ammontaw l-iktar minn 2 biljun euro. Bħala Union, kif se tkun qed tibbenefika minn dan il-pakkett ta' fondi? Wara li ġew imnedija l-fondi nhar it-tnejn mill-ewwel bdiet il-ħidma tagħha ġew Workers Union biex tara kif tista' tibbenefika speċjalment il-membri tagħha. Aħna l-iktar li niffukaw huma fuq il-fondi tal-koeżjoni għax fihom hemm flejjes kbar biex inżidu il-kompetenzi, l-abiltajiet u l-ħiliet tal-ħaddiema tagħna biex ikunu adattati u adegwati għal trasformazzjoni li tissir fl-ekonomija tagħna lejwan il-digitalization, il-postijiet tal-xogħol ġodda biex il-ħaddiema tagħna ikunu preparati biex id-dinja tax-xogħol ta' għada ikunu jistgħu jimlew dawk il-vaganzi li ħatoħloq l-ekonomija. Ovvjament, mbagħad naraw l-impatt kollu pożittiv u b'mod tanġibbli tal-kumplament tal-fondi fejn inti għandek il-titjib fil-klima, il-greening tal-ekonomija tagħna, ġifri kollha huma allokati u kollha huma imissu mad-dinja tax-xogħol u kif din il-bidla tax-xogħol kif issir u b'mod tanġibbli il-membri tagħna kif ħajibbenefikaw u aħna nkunu strumentali, nkunu katalisti biex apparti li napplikaw anke bħala organizzazzjoni biex naraw li dawk il-fondi jmorru fejn meħtieġ biex inkomplu nżidu l-kwalità u d-dinjità tal-membri tagħna.